F'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministerja għall-Ġustizzja u l-Familja, it-tnejn filgħodu ġie ppubblikat dokument tal-konsultazzjoni pubblika b'rabta mar-riforma fil-Qorti tal-Familja. Din ir-riforma li parti mill-programm elettorali Malta Flimkien se tikkonċerna numru ta' temi fosthom li jkun hemm qorti speċjalizzata għall-familja u bekk tinfataħ minn sezzjoni tal-prim awla tal-Qorti Ċivili kif inhi llum u jkunu konsolidati l-liġijiet tal-familja. Aktar dwar l-iskop tar-riforma spjegat l-avukat Sherin Mizzi li tenniet kif lan u li jittaffew il-piżijiet marbutin ma' dawn il-proċeduri b'mod partikolari fejn ikollok il-partijiet li jtawlu l-proċess għal diversi skopijiet. Nimminimizzaw kemm jista' jkun daw id-dbatijiet u bl-iskop li nkunu iktar effiċjenti biex kemm jista' jkun nagħlqu daw il-kwistjonijiet preferibilment barra mill-qrati tagħna. Fuq dan il-ħsieb qed ikun irrakkomandat li jitwaqqaf bord tal-familja li jkun kompost minn professjonisti mħarġin biex tkun ipprovduta aktar għajnuna u fl-iqsar ħin possibbli lil dawk li jkunu għaddejjem mill-proċess. Fost l-oħrajn jingħad li għandhom jiġu preżentati id-dettalji tal-partijiet dwar l-assi u affarijiet relatati filwaqt li jibdew jiddaħħlu proposti li l-partijiet jista' jkollhom qabel jibdew il-proċeduri fil-qorti. Dan għalkemm id-deskrizzjoni suprema tibqa' dik tal-qorti. Proposti oħrajn jindirizzaw iż-żmien tal-proċess tal-medjazzjoni bilan li ma jitwalux il-proċeduri bla bżonn jiġu stabiliti drittijiet u responsabiltajiet ugwali u mingħajr preġudizzi kif ukoll l-aspett ta' co-parenting fl-aħjar interess ta' tfal. Id-dokument ħares ukoll lejn aktar assistenza lit tfal involuti f'tali proċessi biex dawn ikunu mejjuna minn avukati u professjonisti filwaqt li jiżdied l-appoġġ lil vittmi ta' vjolenza domestika. Il-Ministru għall-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon irrimarka kif din ir-riforma hi bżonn juża meħuda s-sensittività tal-qasam. U importanti nimxu b'prudenza, nimxu b'kuraġġ u fl-istess ħin u li nixtieq nisħaq fuqha li nibqgħu nżommu wkoll dejjem l-aħjar interessi tat-tfal quddiem għajnejna. Il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma fis-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard innota kif l-aħħar emendi leġislattivi f'dan il-kontest ilhom li saru madwar 22 sena. Għaldaqstant din il-konsultazzjoni qed tara li taġġorna l-liġijiet għal ħtiġijiet tal-lum. Dialogajna mal-pubbliku, partikolarment dawk li ġarbu sitwazzjonijiet skabrużi fil-rati tal-familja, imma wkoll laqdiet li jresqu l-qudiem numru ta' rakkomandazzjonijiet li kienu l-bażi issa ta' dan l-ewwel set ta' rakkomandazzjonijiet għal din il-konsultazzjoni pubblika. Din il-laqgħa pubblika segwi u tindirizza l-punti li tqajmu fost l-oħrajn fil-laqgħa pubblika li saret f'April ta' din is-sena mill-Ministeri konċernati u li għaliha attenda wkoll il-Prim Ministru Robert Abela. Il-pubbliku mħeġġeġ li jressaq l-ħsibijiet tiegħu sal-11 ta' Novembru online fuq is-sit publicconsultation.gov.mt jew billi jipparteċipa f'aktar laqgħat pubbliċi li se jittellaw sakemm tingħalaq il-konsultazzjoni.